Fit-tieni kwart ta' din is-sena l-ekonomija Maltija kibret bi kważi 4%. Ħareġ minn ċifri ippubblikati it-tnejn filgħodu mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO fi ħareġ li l-prodott domestiku gross laħaq l-4 biljun u 700 miljun euro. Minn dawn iċ-ċifri ħareġ li f'sena kien hemm żieda ta' kważi 417 il-miljun euro li tfisser żieda ta' 9.7% meta mqabbel mal-istess perjodu is-sena l-oħra. Brabta ma' dan, il-Prim Ministru Robert Abela qal fuq Twitter li l-ekonomija Maltija kibret 7 darbit aktar mir-rata tal-pajjiżi fiż-żona tal-Ewro. Dan hekk kif bej April u Ġunju ta' din is-sena l-ekonomija Maltija kibret bi 3.9% waqt li r-rata medja fiż-żona Ewro kienet ta' 0.6%. B'din tfisser differenza ta' 3.3%. Dan ifisser li pajjiżna għal darb'oħra kien dak bl-ola rata ta' tkabbir ekonomiku fost il-pajjiżi kollha. F'din il-kitba fuq Twitter, Dr. Abela sostna li l-intrapriżi bis-sussidji li tlati il-Gvern minħabba il-kriżi internazzjonali irreġistraw l-aqwa livell ta' kummerċ li qatt kellu pajjiżna u taw l-akbar ammont ta' salari. Il-Prim Ministru Robert Abela sostna li l-Gvern immexxi minnu se jkompli isostni l-ekonomija biex kulħadd igawdi minn dan il-ġid. Skont l-aħħar tbassir għar-rebbija tal-Kummissjoni Ewropea kien imbassar li pajjiżna jkollu it-tieni l-akbar tkabbir ekonomiku fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea din is-sena u anke is-sena d-dieħla. Dan it-tkabbir ekonomiku inkiseb fi żmien ta' sfidi internazzjonali mingħajr preċedent kawża l-gwerra fl-Ukrajna li ġabet magħha kriżi fis-settur tal-enerġija u inflazzjoni.